Mark Tamas Zalavari u Agnes Suriani, koppja Ungheriża, baqgħu jinżammu arrestati wara li affaċċjaw akkużi marbuta ma' traffikar ta' droga fil-qorti. Hawn instema' kif il-pulizija kellha suspett li r-raġel kienet jirċievi droga bil-posta. Fid-dar tal-koppja f'Birżebbuġa fil-fatt instab ammont sew ta' droga eroina, MDMA u amfetamina, kif ukoll miżin. Jidher ukoll li l-mara pruvat tarmija u taħbi droga u saħħan sitra tikkorrompi l-pulizija b'ammont ta' flus. U r-raġel allegatament insulenta lill-pulizija u reżista l-arrest. U allegatament instema' jgħid ukoll li jixtieq li kellu l-COVID-19 biex jinfettom kollha. Huma ċaħdu l-akkużi miġjuba kontrihom. Pierre Cassar ta' 46 sena minn Marsa xlok inħeles mill-arrest wara li affaċċja akkużi li ħeb għall-pulizija u kontinwament rifjuta li jimxi mal-istruzzjonijiet tal-awtoritajiet. Fil-qorti instema' kif Cassar frekwentament jiġi mwaqaf mill-pulizija f'Marsa xlok biex jilbes jew jirranġa l-maskra skont il-miżuri kontra il-pandemija. Jidher li fit-2 April għadda uffiċjal tal-pulizija ġibidlu l-attenzjoni fuq il-maskra. U wara li Cassar daħal f'kamra u allegatament ħareġ b'tazza f'idejh u ħeb għall-uffiċjal u neżal maskra biex jibżoqlu. Wara li ġie notat li skont filmati tas-sigurtà ma kienx l-imputat li beda l-ġlieda u nħeles mill-arrest ta' bażi ta' xi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 200 euro u garanzija personali ta' 2000 euro. Raġel jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm arrestant b'rabta ma' diversi serqiet minn ħwienet u karozzi u anke frodi li allegatament seħħew minn Lulju li għadda. L-imputat ċaħad dawn l-akkużi u telab għall-Ħelsien mill-arrest. Iżda din iċċaħditlu minħabba li għandu problema bid-droga. Ħames Sudaniżi li qed jittaħħom dwarja bejn 17 u 25 sena ġew ikkundannati bejn xahrejn u 8 xhur ħabs wara li ammettew li pruvaw jaħarbu minn Malta f'kontejner fuq vapur fil-port il-kbir mingħajr il-kunsens tal-kaptan. Jidher ukoll li l-iżgħar fost l-akkużati kien diġà tressaq il-qorti bl-istess rejat ġimatilu.